Dan huwa budget tal-ħaddiem u tax-xogħol għal 10 snin li ġejjin f'pajjiż immexxi minn gvern li jimpurtaħ mill-ħaddiema u li dejjem jagħmel aktar għalihom. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet immexxija mill-Ministru Carmelo Abela illi fiha ġew spjegati aktar inċentivi li tħabbru fil-budget għas-sena d-dieħla. Hawnhekk il-Ministru Abela qal li l-Gvern baqa' f'kuntatt ma' sħab soċjali fit-tfassil ta' dan il-budget fejn ittieħdu bosta miżuri bħal rifużjoni tat-taxxa għal kull min jaħdem, il-vouchers u t-titjib fl-work benefit u żieda fiċ-Children's Allowance. Il-Gvern impenja ruħu wkoll li jgħin ex ħaddiema tat-tarsna li minħabba xogħolhom sofrew danni ta' saħħa. Il-Ministru semma wkoll iż-żieda ta' ġurnata li oħra l kull ħaddiem Malti Wawċi. Dan se jagħmel tajjeb biex tkompli titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-familji tagħna u jagħmel tajjeb għall-inġustizzji li saru lil ħaddiema minn gvernijiet ta' qabel. Il-Gvern issa huwa kommess li joħloq qafas legali dwar il-ħidma mid-dar illi jagħti serħan il-moħħ kemm lil ħaddiema kif ukoll lil min iħaddem. Dan il-budget ukoll se jagħti ġurnata oħra tal-lif dak li ħadd ieħor ħadilhom fl-aħħar mill-aħħar għax aħna ma nitkellmux biss fuq il-ħolqien ta' xogħol li huwa importanti, imma anke fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies li jfisser li jkollok il-ċans li inti tqatta l-ħin tiegħek anke mal-familja u mal-eżiż tiegħek. U dan huwa gvern li jaħseb f'dan kollu. Is-Segretarju Parlamentari Clayton Bartola qal li dan hu budget li jaħseb għall preżent u jippjana l-futur u illi l-Gvern se jiffoka fuq qasam diġitali aktar b'saħħtu biex verament Malta jkollha ekonomija reżiljenti li tiflaħ għad-daqqiet. Spjega kif mis-sena d-dieħla se tkompli l-ħidma fuq l-istrateġija għall-intelligenza artifiċjali fosthom fil-qasam tal-edukazzjoni u tat-trasport. Dan apparti li se ssir ħidma biex Malta tkun pionier fl-esports u l-iżvilupp tal-logħob diġitali. Dan apparti li se tingħata spinta l quddiem f'dak li hu titjib fil-ħiliet tal-ħaddiema f'setturi differenti. Rridu li jkollna workforce preparata għal għada sabiex bekk tkun kapaċi tieħu dawn l-opportunitajiet. U għalhekk qegħdin naħdmu fuq reskilling u upskilling tal-workforce tagħna sabiex bekk inkunu verament kapaċi naħtfu dawn l-opportunitajiet u fi żmien ta' sfida indawruhom f'opportunitajiet għal pajjiżna sabiex bekk inkomplu nimxu l qudiem u għada ikun aħjar minnhom.